fil-jum tal-erba kien if-firmat il ftajm kollettiv għall-istaff akkademiku tal-Università ta' Malta u tal-Junior College għasnin 2014-2018. Dan kien iffirmat bejn l-Università ta' Malta, l-Assoċazzjoni tal-istaff akkademiku tal-Università ta' Malta u l union tal-Allema Maltin. il ftajm kollettiv jiffoka ħafna fuq li learning fl-aspetti kolla, inkluz promozzjonijiet, sforz akkademiku, riċerka u assigurazzjoni ta' kwalità. Ittejja koll il-kondizjoni tal-lecturers il-president tal-MUT iżdan il-ftejn bħala wieħed ta' valur kbir. ċertu għaffajt li fil kollektiv agreement se jpoġġu l-Università fil-mappa internazjonali tal-Università jiet ta' li għalix il lum lum fil verità minħabba nuqqas, per esempio għadna kem semmejna data l-online publications, minħabba ċertu nuqqas l universita ta' għana titlef għafna punti, meta għabla muħt akademiku ma' universitajiet jiet u għarek. Jekalla dan l-agreement għajkun pass ħafna l Il-ftajm jinkludi kol politika li t il l-propieta intellettuali, maħsuba biex t-assigura kem l akkademiċi kif ukoll l-Università biex jibbenefikaw mill-produzzjoni tal akkademiċi Jitkellem dwar dan il-President tal-Union tal akkademiċi Matthew Montebello. Etnik konfermaw l-impenta tal-akkademici mal-Università, kif ukoll qed nikkonfermaw konfermaw id dmirijiet u drittijiet t-tana mal-Università u mal-Malta kolla. Barra minn il-ftejmit fadaw fuq il-bżonn l akkademiċi jipprovdu l ġornata ta' pubblikazzjonijiet fuq bażi annwali reviżjoni fil-kundizzjoni tal-assistenti għal liema kif ukoll fuq iż tal-eżamijiet b'introduzzjoni ta' ħanijiet iktar stretti fuq il-korrezzjoni tal-karti tal-eżamijiet. l rridu nagħmlu l-messaġġ l-akademiċi mhumiex qegħdin hemmhekk biex ikunu maqtugħin ir-realtà, imma l-akkademiċi qegħdin hemmhekk, u collective agreement bħal dan jissaħħaħ daka, biex aħna nħolqu r-realtà ta' għadha. Rajt? U Inserfu l-esigenzi tal-lum. Il-Rettor Juanito Camilleri tkellem u dwar il-ħtieġa ta' Università ta' t-teleġenerazzjoni, mibnija fuq il-pilastri ta' t u t innovazzjoni u riċerka kif u koll t l tal-orizzonti. Prezenti għall-firmar kienem il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna u il-Ministru għall-Edukazzjoni u Limpijek Bartolo. U ma' esprimaw soddisfazzjon dwar il-rida tajba li kienem il-partijiet kollan voluti u l-bżon li t il-kompetittività tal-Università ta' Malta.